Diċembru tal-2020 kienet instabet ċisterna taħt il-fost tal-Belt Valletta bl-istruttura dak iż-żmien kienet meqjusa bħala waħda fi stat dilapidat u li ċertament ma kienx sigura biex persuna tidħol fiha. Fl-aħħar xhur Konrad Neil Gatt magħruf għall-filmati li jippubblika online u li kontinwament jipprova jqajjem kuxjenza dwar il-wirt kulturali ta' pajjiżna, insista sabiex issir ħidma fuq dan il-post madankollu jidher illi kollox jinsab wieqaf. U insista illi l-aħħar illi kien hemm xi tip ta' moviment kien f'Mejju tas-sena l-oħra. Minn dakinhar law kull ma saru daw il-gradi u grad oħra n-naħa l-oħra li kif qed taraw il-grada qiegħda xejjaw għax qiegħda miftuħa biex suppost ma jitlux nies la ikunu ta' periklu għalihom infushom u waqqas qassit innifsu. Gatt saħaq illi fiż-żewġ ċisterni hemm fdalijiet mit-tieni gwerra dinjija u li suppost preżentament qed isiru xi xogħlijiet fuqhom. Madankollu huwa stqarr illi ma huwa qed isir assolutament xejn. Dan minkejja li saħansitra skont ma qal l-istess Gatt mill-OPM għalulu illi qed isir ix-xogħol. Ma nafx qed jiġri apatija kbira tibgħat l-emails il-Ministeru tal-Lens, il-Ministeru tal-Wirt Kulturali, Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali, l-OPM jgħidulna li qed isir ix-xogħol meta niġu niċċekkjaw fil-verità naraw illi ma sar xejn. Intant, waqt li saritlu mistoqsija parlamentari mix-Shadow Minister Rebecca Borċ, il-Ministru Imbonnici saħaq illi dwar it-tindif ta' ċisterna della kwarantena informat li dan qed jitwettaq mill-Lens Authority taħt supervizjoni ta' arkeologu skont it-termini ta' referenza maħruġa mis-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. Dan fil-waqt li spjega li d-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni se jevalwa il-kondizzjoni ta' ċisterna la darba jitlesta t-tindif u jagħti parir dwar kwalunkwe tiswiet li jkun hemm bżonn. Nerġgħu niġu niċċekkjaw xahar wara ieħor ġimgħa wara l-oħra u ma jsir xejn. Nappella l-awtoritajiet ituna indikazzjoni ċara eżatt ta' x'qed jiġri jew x'suppost qed jiġri hawn għax ilhom jgħidulna li beda x-xogħol u qed isir it-tindif. Niġu niċċekkjaw on the spot taħna biex niċċekkjaw nivverifikaw u nindunaw illi mu qed isir xejn. Francesco Catania, Net News.